Marzu ġejt officially clear mill-cancer, għaddew 5 snin remission, naħseb hija l-ikbar aħbar u l-isbaħ aħbar li wieħed jista' jieħu. Tiftakruha? Din hija l-istess tfajla li sena ilu iltqajna magħha waqt maratona għal Puttinu Cares. L-ewwel ħaġa li Martina Fenek qaltilna kienet li din hija l-aħħar sena ta' inċertezza. Kienet ir-raba minn 5 snin biex tieħu l-aħbar li l-kanċer rari li għal 5 snin ħakema mhux se jibqa' parti mill-istorja tagħha. Kella biss 15-il sena meta ħadet id-dijanjożi. Kienet għadha qed tibki t-telfa ta' omma li tilfet il-battalja kontra l-istess marda qattila. Bħal sħaba kellha l-aspirazzjoni li tagħmel l-eżamijiet tal-livell ordinarju biex tkompli ħajjita normali, iżda ma kellux ikun. Kont ngħid pereżempju għax jiena ħabba li kont Form 5, ta' fejn ikun hemm dawk l-activities tal-aħħar tal-iskola, eċċetera. U kont waħda milli norganizzahom jiena. Allura mhux tal-li ħankun parti minnhom, tal-li ħan organizzahom. U kelli nwaqqaf kollox ħesrem. U għannejt immala jiena, kienet bis tkissirni, għax apparti li kon nara li kon nara tfal żgħar ħafna rainbow, li għabni sissa narhom, jew nibda ngħid immala tfal it-tajbin, jew l-adulti it-tajbin, għaw tant min jagħmel ħsara. Ma kienx vjaġġ faċli, iżda Martina tqis li l-nifisha fortunata li ma kienx waħedha f'dan kollu. Kellha Anġlu kustodju speċjali, jismu Puttinu. Anġlu kustodju li ħallas appartamenti fl-Ingilterra fejn Martina u familta setgħu joqogħdu komdi waqt li ħadet it-trattament. Anġlu kustodju li qatt ma telqilha idea tul il-mixja mis-silta. Jiena dejjem ngħidilhom Puttinu t-tieni mammi tiegħi. Alla ħadli l-ommi, pero wara xarejn batli xi ħadd ieħor flok. Daskemenuna, l-ispiritwalità li jtuk, psikoloġikament kollox, mhux naħseb kieku mingħajrhom żgur li m'iniex qiegħda hawnhekk jiena. Ħajjet Martina ma waqfitx. Illum hija studenta fl-Università ta' Malta, attivista ma' Puttinu Cares u fuq kollox tfajla li tħobb il-ħajja u li tħalli sens ta' pożittività kull fejn tmur. Staqsajnija tiddeskrivi x'differenza hemm bejn Martina qabel dan il-kapitlu u Martina issa. Martina qabel naqra iktar traskurata. Martina waqt il-vjaġġ Martina iżjed serja, ġifieri kollox eżatt irridu nagħmlu. U Martina wara kuraġġuża ħafna b'determinazzjoni li għamlet dik il-mixja tagħmel kollox issa.